L-ewwel żjara tal-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u għall-Kummerċ Ian Borg f'ażjenda bbażata f'Malta minn min tingħata responsabilità ministerjali tal-kummerċ internazzjonali saret lill-kumpanija Medserv. Il-Medserv hija kumpanija Maltija li ta' fil-bidu tagħha fl-1974. Illum topera fi 11 pajjiż fosthom Ċipru, l-Eġittu, il-Libja u għandha preżenza anke fil-Lvant Nofsani. Il-Ministru Borg qal li l-ħidma tal-Gvern f'din il-leġislatura ser tkun iffokata wkoll biex tgħin kumpaniji lokali ħalli jkollhom l-opportunità li jespandu l-operat tagħhom lil hinn minn xtutna. Huwa saħaq li din ser tkun parti integrali mill-ħidma tal-Ministeru immexxi minnu. Ġejna f'kumpanija illi twildet f'pajjiżna mal-lum qiegħda taħdem u allura għandha stejr ta' suċċess f'kontinenti differenti. Aħna rridu nagħtu l-assistenza tagħna, naraw li nkomplu ngħinu lil min irid jespandi, lil min irid jinternazzjonalizza, ħalli dak is-suċċess tagħhom ikun fl-aħħar mill-aħħar ukoll is-suċċess tal-Maltin. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Medserv Anthony Diakono esprima sodisfazzjon għal fatt li kellhom din il-laqgħa pożittiva mal-Ministru. Aħna kumpanija internazzjonali. Maltija, din Malta head office imma naħdmu madwar id-dinja. Allura meta jiġi il-Ministru responsabbli għat-trade internazzjonali għalina huwa interessanti ħafna u importanti. Il-fatt ukoll li ġie daqshekk malar li ġie inkarigat b'dan ix-xogħol jiblina b'kuraġġ għall-futur li nistgħu naħdmu miegħu.